Il-kap nazzjonalista Adrian Dalija u daw kollha li jaspiraw li joħdulu postu wara l-elezzjoni għal-kap iridu jgħaddu minn proċess ġdid ta' verifika li jsir fuq kull kandidat prospettiv għal-kariga ta' kap. Spjegat dan it-Times ta' tnejn filgħodu li qalet li l-ebda kandidat ma jista' jibda jikkampanja qabel ma jkun verifikat mill-Kummissjoni Kandidati. It-Times qalet li l-eżerċizzju ta' verifika jsir fuq ix-xogħol, il-professjoni jew negozju tal-kandidat u jista' jieħu sa 6 ġimgħat. L-istatut il-ġdid li ġie approvat mill-Kunsill Ġenerali f'Ġunju illi għadda jgħid li daw kollha li se jikkontestaw għal kwalunkwe kariga fil-partit, inkluż dik ta' kap, iridu jkunu persuni ta' integrità, onesti u motivati biex iservu lin-nies u l-ġid komuni. Dan il-proċess iddaħħal bħala parti mir-riforma fl-istatut tal-partit li għamel l-eks segretarju ġenerali ta' tmeninijiet Luis Gallia qabel ma dan beda jimmanuvra biex itajjer lil-kap Adrian Dalija. Sorsi fid-Dar Ċentrali għalunna li Dalija aċċetta li fl-istatut il-ġdid ikun hemm dan il-proċess ta' verifika fuq il-kandidati għal-kap nazzjonalista għax qatt ma basar li kien se jgħaddi minn dan il-proċess huwa stess. L-istess sorsi spjegaw kif dan l-iżvilupp qed qajjem tħassib serju fil-kamp ta' Dalija. Is-sorsi qalu li hemm ċans kbir li l-fazzjoni li qed taħdem biex ittajjar lil Dalija mitmun f'tal-pjetà tuża l-proċess ta' verifika biex Dalija jitwaqqaf milli anke joħroġ għall-kap nazzjonalista. Dan abbażi tad-dellijiet serji li għandu Dalija u li qatt ma ngħadda f'ismu minnhom. Fost dawn hemm l-allegazzjonijiet li kienet għamlet Daphne Caruana Galizia fl-2017 li Dalija daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġie mill-prostituzzjoni. Ma' din tiżdied ukoll l-allegazzjoni li kien għamel David Take. Dik li suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech, għadda flus lil Partit Nazzjonalista biex David Casa ma jiġix elett fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew.